Tul is-sena l-oħra l-elementi dwar il-kwalità tas-servizzi illi tirċievi l-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni naqsu b'21% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Dan ħareġ minn statistika li ħejjet l-Awtorità msemmija fejn ġie notat ukoll li minkejja minn sena l-oħra l-elementi naqsu, bejn l-ewwel u l-aħħar 6 xhur tas-sena 2020 l-elementi żdiedu b'45% u t-talbiet tal-informazzjoni żdiedu b'34%. B'hekk din is-sena bejn l-ewwel ta' Lulju u l-31 ta' Diċembru l-Awtorità rreġistrat ftit anqas minn 100 ilment filwaqt li t-talbiet tal-informazzjoni ammontaw għal 543. F'dan ir-rapport l-Awtorità nnotat li l-iżjed ilment popolari kien fuq il-kwalità tas-servizz fejn ġew irreġistrati 38 ilment li 12 minnhom wara investigazzjonijiet meħtieġa l-Awtorità ddeterminat li l-fornituri tas-servizz kienu meħtieġa jieħdu l-azzjoni ta' rimedju meħtieġa biex jindirizzaw il-kwistjonijiet irrapportati. Ir-rapport nota wkoll li t-tieni l-iżjed tip tal-ment li rċiviet l-MCA kien relatat ma' kwistjonijiet ta' kontijiet u tariffi fejn ġew irreġistrati total ta' 21 ilment. Kien hemm ukoll 41 ilment postali tul l-aħħar nofs tas-sena l-oħra fejn l-Awtorità resqet dawn il-każijiet għall-attenzjoni tal-fornituri tas-servizz biex ikun jistgħu jittrattaw il-kwistjonijiet u jissolvew.